Fil-knisja tal-Kapuċċini fil-Karkara ġi restawrat salib tal-1851 li huwa imnaqqas fl-injam. Dan is-salib sar mill-iskurtur Żejtuni magħruf bħala Mastru Xandru li ħaddem fuq tliet statwi titulari li huma l-Lunzjata ta' Ħartarxin, San Pawl ta' Ħalsafi u anke dik ta' Marija Assun ta' Tal-Imqabba. Dan is-salib jinsab fil-kort ta' fuq f'din il-Knisja fejn il-patrijiet tal-Kapuċċini jitolbu matul il-ġurnata, kif spjega magħna il-Patri Kapuċċin Miguel Zammit. Kien maħdum għal dan il-post li aħna nsejħu l-kor ta' fuq il-kor fejn nitolbu. Hekk bħala patrijiet aħna nintaqgħu erba' darbiet f'dan il-post matul il-ġurnata għad issa tifhmu l-importanza li għandu dan is-salib fil-ħajja tagħna. Huwa spjega magħna kif dan is-salib reġa' ġie fl-istat oriġinali tiegħu e kif permezz tar-restawr inkixfu wkoll affarijiet ġodda li saru aktar minn 170 sena ilu. Tkellimna wkoll ma' restawratriċi Valentina Lupo li spjegat il-problemi jew l-għenin li sabu qabel sar dan ir-restawr. Kellu żewġ problemi prinċipali. Waħda illi l-injam kellu spaccaturi żgħar, imma kif ukoll kellu ħafna swaba illi jew kienu neqsin jew inkella saru mill-ġdid. Kellu ħafna ħsara fil-polikromija, fil-kulur, fej il-kulur oriġinali tal-iskultura ġie motti passati ta' żebba li ġiet applikata minn jew minn artisti jew minn restawraturi preċedenti. Valentina Lupo spjegat ukoll ix-xogħol li sar f'dan ir-restawr. Il-proċess prinċipali kien it-tindif fejn aħna permezz ta' blades irqaq kellna bil-mod il-mod inqaxxru dawn is-saffi ta' kulur li ma kienx oriġinali biex nikxfu dak kollu li huwa oriġinali fil-kurċifiss. Kien hemm bħal pereżempju vin irqaq li nkixfu li kienu mottin, kien hemm ħafna dmija qabel kif kien qabel kellu ħafna inqas dmija x'għad kien iddeċida li jagħtih kulur mod differenti.